Ġesù daħal Ġerusalemm fuq felu ta' ħmara. In-nies kienu eċitati u bdew jgħidu: Osanna, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Lejl tal-Lud, jumejn kien fadallu, il-qassisin il-kbar rridu jaqbdu lil Ġesù għax xejn ma kien jinżlilhom dak li kien qed jgħid ma rridux li n-nies timxi wara Ġesù minflok warajhom id-dixxiplu Ġuda qabel li jgħinhom f'dan. Sa dan it-tant, id-dixxipli marru jħejju għall-ikla tal-għid. Ġesù qagħad bil-qiegħda għall-ikla mad-dixxiplu qalilhom: Fis-sewwa ngħidilkom, wieħed minnkom se jittradini. Id-dixxipli kull wieħed beda jgħidlu: Le, ma jkun qatt. Imma Ġesù kien jaf x'kellu f'moħħu Ġuda. Qabel l-ikla, Ġesù talab, birek il-ħobż u qal: Ħudu u kulu, dan u ġismi. Birek ukoll il-kalċi bl-inbit u qal: Dan u demmi li jixxerret għal kotra. Imbagħad ħarġu fuq l-għoli taż-żebbuġ biex jitolbu. Ġesù qalilhom: Il-koll se titħawdu. Pietru qallu: Le, ma nitfixkilx. Imma Ġesù wieġbu: Il-lejla qabel ma s-serduk jidden darbtejn, int tkun ġa ċħabtni 3 darbiet. Waslu f'post jgħidulu Ġetsemani u Ġesù qal lid-dixxipli tiegħu biex joqogħdu bil-qiegħda hemm sakemm hu imur jitlob. Tkellem ma' Alla u qallu: Missier, kollox jista' jkun għalik. Biet minni dan il-kalċi, iżda mhux li rrid jien, imma li trid int. Ġesù kien jaf li kellu jmut. Ġesù mar lura ħdejn id-dixxipli imma sabhom reqdin. Qalilhom biex iqumu, għal darbtejn oħra tbiet minnhom biex jitlob u meta jmur lura kien isibhom reqdin. Imbagħad wasal Ġuda flimkien ma' ġemma rrabjata. Ġesù għażel li jmur magħhom. Ħadu ħant il-qassisin il-kbar li jakkużaw li kien qal ħwejjeġ korroħ dwar Alla. Il-qassis il-kbir staqsih: Inti il-Messija bin l-imbierek? U Ġesù jieġbu: Jiena hu. U intom qed taraw lil bin il-bniedem ma' Alla fis-sema. Meta semgħu dan, il-qassisin inkurlaw ħafna u lil Ġesù għatew ilu għall-mewt. Sa dan it-tant, Pietru kien qed jistenna fuq barra. Kien hemm min staqsih kien x'jafu lil Ġesù u Pietru jieġeb: Le. Imbagħad is-serdu gidden u Pietru ntebaħ li kien ċaħat lil Ġesù, eżatt kif kien qallu li ħajamel Ġesù. Filgħodu, il-qassisin il-kbar ħadu lil Ġesù għand Pilatu, il-gvernatur Ruman li kien joħsib il-belt. Pilatu staqsa lil Ġesù: Inti s-sultan tal-Lud? Ġesù jieġbu: Int qed tgħidu. Ġesù ma weġibx iktar mistoqsijiet ta' Pilatu. Pilatu staqsa lil folla kellux jeħlisilhom lil Ġesù u ma għajtu. Barabba kien raġel ħażin ħafna. Pilatu staqsa lin-nies: Ġesù ma jidher li għamel xejn ħażin. X'ħan għamel bih? In-nies bdiet tgħajjat. Salbu. Għalhekk Pilatu ħeles lil Barabba u bagħat lil Ġesù biex jiġi msawwat u mislub. L-ewwel is-suldati bdew jiżżuffjattaw b'Ġesù u mbagħad ħaduh biex isalbuh. Qabdu raġel jismu Xmun biex jgħin lil Ġesù jerfa' is-salib. Waslu f'post jgħidulu Golgota fejn salbu lil Ġesù. 2 minn nies oħra kienu msalbin miegħu. Il-ġema bdiet tiddieħaq b'Ġesù waqt li kien qed imut. Kif kien wasal biex imut, Ġesù għajjat: Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Ġesù għajjat għajta kbira, ħala ħar nifs tiegħu u miet. Is-soldat li kien hemm taħt is-salib bħal ġif tiegħu. Dan tassew kien liben ta' Alla. Ġesù kien miet. Raġel jismu Ġuseppi minn Arimatija rid jidfen il-ġisem tiegħu. Pilatu ħallih. Ħall ġisem ta' Ġesù geżru fl-iżgħar u flimkien magħhom Ġesù Marja qiegħdu fil-qabar.